Fis-sem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Kunti nersqu din l-Ewkaristija, llum il-mulej ser ikellimna dwar il-bżonn tal-ħajja tagħna li nkunu persuni li nħobbu fi xbija anke tal-parabola tal-10 verġni, 5 li kellhom iż-żjud fil-lampi tagħhom u 5 meqjusin bħala mhux għaqlin għax kienu bla żejt, l-opri tal-karità u l-imħabba li aħna naqsmu. Ejja għalhekk inħejju ruħna għal din l-Ewkaristija li flimkien sejrin naqsmu billi narfu li aħna mitinbin li nqasna fl-imħabba tagħna lejn Alla, fl-imħabba tagħna lejn xulxin, ħalli flimkien nitolbu maħfra lil Alla. Il-Qudiesa sejrin nofruha għal benefatturi tas-santwarju. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bil-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej għal iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla firori ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-Oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox fit-tiba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. L-Erf jiddi bla qatt ma jnemnem. Malar jarfuh dawk li jħobbuh u jisibuh dawk li jfittxuh. U jħabbrek biex jidher lil dawk li jixtiequh. Min ibakkar ifittxu ma jitħabatx. Għax ħdejn bibu bil-qiegħda isibu. L-aqwa tal-għaqalu li taħseb il-erf. U min jisar għalih malajr jeħles mill-inkwiet. L-erf idur u jfittex lil dawk li jixirqulu. Kollu ħlewwa jidrilhom fi triq u jiltaqa' magħhom f'kull ħsieb tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej Alla tiegħi, ruħi bilaċċ għalik. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċ għalik. Għalik imxennaq jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Ngħidu, mulej Alla tiegħi, ruħi bilaċċ għalik. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Ngħidu, mulej Alla tiegħi, ruħi bilaċċ għalik. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal bikel mill-aħjar li jsemmen jien nimtela u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Ngħidu, mulej Alla tiegħi, ruħi bilaċċ għalik. Meta mimdud fuq friexi
fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax inti kont għajnuna għalija għad-delta ġwenħajk nanni bil-ferħ ngħidu mulej Alla tiegħi Ruhi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ma rridux li ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħal oħrajn li m'għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-mulej, jiġifieri li aħna nkunu għadna nħajjin għall-miġja tal-mulej. Ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-Arkanġlu u t-tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadnaw, ninħatfu magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. Hekk inkunu dejjem mal-mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Isru mela u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux iż-żejt magħhom. Waqt li l-qlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad ara l-arus u ħorġu l-qowħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna ntfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed l-għalina waqqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus u dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżdu weġibhom u qal: tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għax la tafu l-jum u laqqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek. Għadna kemm smajna parabola oħra li Ġesu illum qed jippreżentalna li fija ixebbaħ is-saltna ta' smewiet ma' dawn l-10 xebbiet. 5 li sejħilhom għaqlin u 5 l-oħra li sejħilhom boloħ. U d-distinzjoni, d-differenza bejn l-għaqlin u l-boloħ hija l-fatt li fil-kwies tagħhom, fil-lampa tagħhom,
kellhom żejt jew inkella ma kellhomx. Min kellu żejt x'inġiel arus ħlief muwaħħad tajr Ġesu Kristu nnifsu. Dawk li kienu bil-lampi mixewlin għax kellhom iż-żejt daħlu flimkien miegħu għall-festa. Is-saltna ta' smewiet, il-ġenna. L-oħrajn baqgħu barra. Biex nifhmu daqsxejn ftit iżjed din il-parabola li Ġesu qed jagħtina llum, x'inhu ż-żejt? Iż-żejt li qed jirreferi Ġesu għalih illum huwa xejn għajr l-opri ta' karità li aħna nagħmlu. Il-qsim tal-imħabba tagħna ma' xulxin u mal-oħrajn. Dan huwa iż-żejt li Ġesu qed jirreferi għalih. U dan iż-żejt, l-opri ta' karità, l-imħabba lejn l-oħrajn li naqsmu flimkien, mhix xi ħaġa li tista' tixtrija. Ma tistax tixtrija. Hija xi ħaġa li nagħmilha jien, tagħmilha int, taqsamha mal-oħrajn fl-imħabba tiegħek lejn l-oħrajn. U għalhekk Ġesu jgħid li meta wasal l-arus il-ħamsa li huma boloħ ridu jixtru mingħand il-ħamsa qlin, imma ma setgħux jixtru għax il-karità ma tixtrijiex. Aħna qed ngħixu f'dinja f'soċjetà fejn waħda mill-iktar affarijiet li huma importanti huma barra il-poter il-flus. Jgħidu li bil-flus tagħmel triq fil-baħar. Ħafna mill-mentalità tagħna anke bħala poplu sfortunatament marret fuq din il-linja. Iktar ma jkolli flus, iktar nista' ngawdi, iktar nista' nserraħ rasi għax għandi futur brasi mistrieħ. Però Ġesu llum qed jgħidilna l-arus jiġi għall-arrieda. Ġesu Kristu jiġi għall-arrieda. Il-mewt tasal għall-arrieda. U jekk ma nkunux ippreparati għal dak il-mument partikulari, se jkun diffiċli għalina biex nidħlu fis-saltna ta' smewiet. Però hemm tama, għax fl-aħħar mill-aħħar il-parabola tal-lum hija parabola sabiħa, parabola pożittiva ħafna. Hemm tama għalina l-koll. Tama għalina l-koll għax aħna li ninsabu hawn żgur li f'ċirkustanza jew oħra tal-ħajja tagħna ħabbejna u għadna nħobbu. Samna ħajjitna mal-oħrajn. U din it-tama li hemm fil-ħajja tagħna dan il-qsim tal-imħabba u tal-karità li hemm fil-ħajja tagħna ġa qiegħed jagħtina dik it-tama sabiħa li aħna ser nidħlu fis-saltna tal-mulej għall-festa tat-tieġ ta' dejjem. Però mhijiex xi ħaġa li nserraħ rasi fuqha u ngħid rasi mistrieħa. Le, mhuwiex biżżejjed li jiena immur għall-quddiesa nhar ta' Ħadd u nieqaf hemm. Il-quddiesa mhijiex biżżejjed. Fl-aħħar mill-aħħar żewġ teħdut, tliet teħdut oħra meta niċċelebraw il-festa ta' Kristu Re, il-konklużjoni tas-sena liturġika qabel ma nibdew iż-żmien tal-Avvent, ġieli naqraw dak il-Vanġelu sabiħ, kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont arwien u libbistuni, kont il-ħabs u maritu ġejtu żuruni. Jekk aħna għamilna hekk, idħol fil-għena ta' sidek fil-ħajja ta' dejjem. U allura tajjeb li anke b'din il-kelma li qegħdin nisimgħu illum nippreservaw u nieħdu ħsieb iż-żejt fil-kwies tagħna, l-opri tal-karità, il-karità u l-imħabba li aħna naqsmu. U ma ninsewx li imħabba tibda fil-familja. Jekk jiena ma nħobbx fil-familja tiegħi, ma nistax inħobb lill-oħrajn, inkun qed nidħak biha nnifsi, inkun qed nidħak b'dawk li huma qrib tiegħi.
L-imħabba tibda fil-familja, mill-familja tinferex għal ant l-oħrajn u minn ant l-oħrajn imbagħad tersaq lejn Alla. Ejja għalhekk din il-kelma li qed jagħtina Ġesu llum tkun kelma li mhux biss nisimgħuha imma ngħixuha fil-ħajja tagħna. Ma nagħtux l-aktar importanza, l-akbar valur fil-ħajja tagħna dawk l-affarijiet materjali li hemm f'ħajjitna. Huma importanti però mhumiex l-aktar importanti. L-aktar importanti f'ħajjitna huwa Ġesu Kristu u l-valuri tal-imħabba tiegħu. Il-valuri tal-imħabba tiegħu. Ejjew ngħixu dawn il-valuri li Ġesu jagħtina ħalli nkunu għaqlin bħax-xebbiet il-5 tal-Vanġelu tal-lum. Jista' kollu is-sema u l-art. Dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel l-Spirit għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn wiet skont il-kodba mqazza u tela s-semaw qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Għal-mexxejja tal-Knisja sabiex ifittxu jimtlew bl-erf tal-kelma tiegħek u dan l-erf iwasslu ħlielna biex nikbru fil-karità u fl-imħabba nitolbu. Ejjew nitolbu għal-paċi, partikolarment il-paċi fl-art imqazza, fil-familji, fil-qlub u fid-dinja kollha nitolbu. Għal dawk in-nies li ġew illum f'dan is-santwarju jew xtaqu li nitolbu għalihom. Nitolbu għal kull wieħed u waħda minnkom u anke għal dawk in-nies li m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolbu. F'dan ix-xahar ta' Novembru niftakru fl-Eżistana mejtin imdawlin mill-kelma t'Alla li smajna fit-tiena qari. San Pawli jimlina bit-tama. Ejjew nitolbu mistrieħa għal dejjem għal ħutna il-mejtin kollha l-aktar il-benefatturi ta' dan is-santwarju. Nitolbu. Nitolbu għall-Isqof George, l-Isqof George Buġejja fil-missjoni tiegħu li jwettaq fit-Tripli fil-Libja. Hekk biex dik il-preżenza tiegħu tkun dejjem preżenza li turi tama, tiġdid, karità u imħabba. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna.
Dan nitolbuh fisem Ġesu Kristu Sidna. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal dejjem. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej li jis-sakrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilaw btiba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battinna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu aħna ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk waqt li ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smewiet. Birek mill-ġej fissem il-mulej. Ossanna. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqadsa l-Omtalla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien issa nollu leħinna lejn il-missier tagħna tas-sema billi flimkien intennu it-talba li l-mulej Ġesu jallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salbnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf tal-la il-nabiet tal-dinja. ħaruf tal-la il-nabiet tal-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnub ta' dinja, ħen jindawk li ma mistidna għal din li klatijaw. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-safi, iżdejt kelma waħda u ruħu tkun ġisem ta' Kristu. Tqarbina ta' xewqa, Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija, irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala dirba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena li naqgħod miegħek. Ħeġġiġli bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla, u aħfir li Sinjur Alla. Adeu, mita, cumplita.
Nitolbu. Irrodulek ħajr mulej għat qarbina mqazza li bija inti saħħaħtna bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema hekk ukoll fit-tiba tiegħek għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristus Sidna. Fit-talba tal-aħħar li se nagħmlu lil Madonna npoġġu l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u kull waħda minkom minn dan is-santwarju għażiż. Ejjew nitolbu l-protezzjoni tal-Madonna fuq l-Isqof, l-Eċċellenza tiegħu George Buġeja fil-missjoni tiegħu fil-Libja, fit-Tripli. Il-preżenza tiegħu hija missjoni xejn indifferenti waqt li nitolbu biex fil-pajjiżi kollha fid-dinja issaltan il-paċi, partikolarment fl-Art Imqazza. Mit-2 sas-Sibt li ġej, mit-13 sa-18 ta' Novembru, billi numru ta' saċerdoti se jkunu jagħmlu l-irtir, il-quddies hawnhekk fis-santwarju se jkun hekk, filgħodu fit-8:30, fil-għaxija fis-6:30. Il-quddiesa tas-7:30 ta' filgħodu ma hix ser issir. Inħeġġu lil kull minnu f'saħħtu biex nhar it-tlieta 14 ta' Novembru imur jagħti d-demm, hemm bżonn id-demm bejn is-sija u l-5 ta' flaxija fil-berġa tax-Xewkija. Ħudu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.